Għall-dawk responsabbli minn każi ta' emerġenza fl-ajruport internazzjonali ta' Malta kellu jkun jum fejn isir eżerċizzju ta' taħriġ. Iżda minflok spiċċaw impenjati fuq każ reali. It-traġedja tal-ajruplan li fuqu kellu ħames Franċiżi li wara li waqgħu spiċċaw mietu kollha. Infatti, jien informat li l-lum wara nofsinhar ħabta tas-sija kellu jsir taħriġ fuq skala żgħira propju tabletop. Propju in real time. U sfortunatament mietu n-nies għax il-konsegwenza kienet biss bħala reaction kienet tajba ħafna. Il-Kurunell Mark Said, uffiċjal fid-Dipartiment tal-Avjazzjoni fi ħdan Transport Malta, ta' dawn id-dettalji waqt il-programm pjazza. Fisser kif każi bħal dawn ikun hemm l-involviment tal-uffiċjali tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, il-Forzi Armati u d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili fost oħrajn. Kull dipartiment ikollu dak li seħ ERP, Emergency Response Plan. Fil-Kassana ħadem perfettament, tajb li ngħidlek jien id-direttur u membri oħra tad-direttorat konna fuq il-post finqas minn 10 minuti. Per eżempju, jekk nieħdu il-firefighting tal-Malta International Airport, kienu fuq il-post finqas minn 9 sekonda. Emanuel Bsajla, ġen direttur tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, u koll kummenta dwar il-ħeffa li bija reaġixxew dawk responsabbli mit-tif tan-nar fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Ħarġu tal-MIA mill-ewwel xeħtu dak il-foam biex tikkontrolla dak it-tip ta' fuel. Sakemm morna aħna ġifieri sakemm tlajna minn ħalfar, sakemm morna aħna kien letteralment mitfi. Kull ma milna wara ftit għadnielhom jitfgħu iżjed foam għaliex kien hemm ħafna riħa ta' fuel. Peress li kien hemm kwantità kbira ta' fuel, tlabnihom peress li kienu għadhom għad il-foam ma ħlewx kollu u ma kenniex għalfejn qabdu l-vetturi tagħna x'kienu huma equipped lesti biex jaħdmu. Dak huwa fire engine speċjali għall-ajruport. Għall-ajruport, dawk appost għall-ajruport. Jiswa ħafna flus. Fil-fatt ma joħorġux barra dawk qegħdin hemmhekk biex jissorverjaw lill-ajruport. Fil-waqt il-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili bad vetturi u persuni minn 3 stazzjonijiet separati. L-emerġenza tal-Isptar Mater Dei ukoll wieġbed b'mod qawwi. It-tabib Michael Spiteri, aġent chairperson mediku tal-emerġenza f'Mater Dei, irrimarka kif każi bħal dawn ikun ħareġ ukoll apparat li jintuża f'inċidenti kbar. Aħna nħarġu 3 ambulanzi, ħarġet ambulanza li tkun stazzjonata l-Poliklinika ta' Raħal Ġdid, ħarġu żewġ ambulanzi minn Mater Dei, ħarġ dak li magħruf bħala Major Incident Support Unit li huwa van unit apposta ekwipjat b'ħafna equipment just in case ikonna ammont ta' nies li huma feruti u ħarġu wkoll jiena u konsulenti ieħor li aħna speċjalizzati fuq inċidenti kbar. U wara dan kollu jissuktaw l-investigazzjonijiet tant li tlieta filgħodu l-fdalijiet tal-ajruplan kienu għadhom fuq il-post. Fost id-diversi investigazzjonijiet hemm dik mill-Bureau of Aircraft Investigation u l-inkjesta maġisterjali. Bl-espert Mark Said jgħid li f'dan l-istadju rridu nħallu l-investigaturi wettqu x-xogħol tagħhom u jaslu għal konklużjonijiet huma. Investigators ħaġa li jagħmlu hija jaraw il-history tal-ajruplan. Daw ikollhom black box. Dat tip ta' ajruplan le. Mela, seta kellu u għadna nipprovaw nikkonfermaw hawnhekk. Voice recorder. Ajruplan jikbar ikollu kemm il-cockpit voice recorder, kemm il-flight data recorder. Wieħed jirrekordja dak li ntqal fil-kabina u liħor jirrekordja kull moviment tal-ajruplan. Peress l-ajruplan u iżgħar m'għandux dawn. Jistamma li kellu sistema ta' voice recording trid tara wkoll salvaġ din fil-crash, għax il-crash kien kollox. Li l-area per se kienet l-istess size tal-ajruplan li tat indikazzjoni kważi ċara li l-ajruplan laqat l-art mhux in a horizontal trajectory ma kienet kważi vertikali.